Inselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza u kif qegħdin fi żmien ir-randan tajjeb illi fil-waqt li nibqgħu pożittivi u nibqgħu determinati għal ħajja aħjar, il-ħajja fi ħafna sfidi, imma nixtieq illi f'dan iż-żmien nuri wkoll id-batija u ir-reżiljenza ta' ħafna ġenituri li jkollhom ulied b'mart li jkun serju ħafna. U l-lum miegħi fl-istudio għandi għalija 3 eroj, 3 ommijiet illi għalija li nsegwihom ġifieri tafu minn huma wkoll uħud minnhom li jibqgħu reżiljenti minkejja dbatija kbira ħafna imma xorta tarhom xi drabijiet bismu u jibqgħu jagħmlu kuraġġ quddiem uliedhom. U din hija l-istorja sabiħa tagħhom minkejja d-diffikultajiet kbar li jkunu għaddejjin minnhom. U llum fil-programm għandi lil Daniel Etim li hija om Lukas li huwa tifel ċkejken imma sa minn tarbija kellu sfidi serji ta' saħħa sa mbagħad tispjegalna ftit. Għandna lil Carmen Formosa il-kol ta' fuq li hija om Bjorn Formosa ta' ALS Malta u għandna lil Marilis Mallija li nista' ngħid hija wkoll ambaxxatriċi ta' kuxjenza. Marilis għax hija persuna li hija om illi tilfet iben sfortunatament Ramiro Mallija iżda wkoll għaddejja minn ċertu sfidi minħabba t-tifel tagħha. Iżda xorta wkoll Marilis tibqa' tiġġieled u tara tibqa' għaddejja bl-attivitajiet, tbiħħel fi golli għal għaqdiet tal-karità u tibqa' għaddejja b'dik il-pożittività minkejja tbatija kbira. U ħanibda bl-istorja ta' Daniel. Daniel snin ilu kienet kellek it-tifel Lukas tarbija. Inti kont tarraft li xi sfidi kbar għaddejja bit-tifel u ġejja u sejra l-Ingilterra. X'kien ġaralu meta kien twieled Lukas? Konna nafu bil-problema ta' Lukas waqt it-tqala. So Lukas twieled l-Ingilterra, twieled bil-transposition of the great arteries. Ikollok il-aorta u l-pulmonary artery bil-kontra. Fil-qalb il-problema. L-ewwel operazzjoni li saritlu kienet għandu biss ġimgħa. Imbagħad is-sena ta' wara kien imissu t-tieni operazzjoni. Biss sakemm qed nistennew it-tieni operazzjoni dak iż-żmien kellu 10 xhur. Lukas għadda minn 3 strokes. Ovvjament l-strokes żammew milli jissir l-operazzjoni sakemm jerġa' jiġi tiegħu. In the meantime kellu jagħmel 3 neurology operations apparti ta' qalbu. Niftakar li kien ħajalaq sena konna l-Ingilterra. Għamilnilu l-qoċċija normali kollox. U dakinhar stess kien ġie l-professur u għalli ħan operaw ħada. Hemmhekk qed naraw it-tarbija Lukas ma' żewġ patrijiet nsellmilhom minn hawn ġid kbir li għamlu ma' Lukas meta kien għadu tarbija. Irdu ngħidu dal-patrijiet li qegħdin fl-Ingilterra u vera kemm jagħmlu ġid. Ħafna Alla ħares ma jkunux huma flimkien ma' sisters għax hemmhekk isek xorta tħossu. Fakkarni x'isimhom Father Mario u Father Joseph insellmulhom u grazzi ta' tant ġid. Ara kemm ħelu Lukas minkejja kollox xorta tara dik it-tbissima. Illum kemm għandu żmien? Illum għandu 4 snin u nofs. Dak infatti huwa issa riċenti f'Novembru rġajna tlajna għar-raba open heart surgery. Il-Mari. Ġifieri da t-tifel qatt ma seta' jgħix s'issa ħajja normali. Ekku. U intom kemm il-darba jkollkom titilgħu l-Ingilterra? Ifhimni s'issa tlajna qisu 6 jew 7 darbiet kollox. 4 snin u nofs. 4 snin u nofs. Illa huwa. U inti għandek tfal oħrajn? Iva. Kemm għandek? Għandi l-kbir għandu 19 u l-oħra għandu 14. U din li rrid nistaqsik, għax illum qed titkellem b'mod koraġġuż minn tixatturi emozzjonijiet, però ir-realtà hija naħseb oħra meta għadek kif twellet u ssir taf li din it-tarbija tiegħek diġà għandha ċertu sfidi serji ta' saħħa ma tafx hekk hux ħatejx u x'hekk. Ekku. Inti Daniel, min xiex tiftakar
li għaddejt u għadek għaddejja. Meta tkun qed tistenna bil-ħerqa riżultati mediċi, meta tkun qed tistenna bil-ħerqa l-kelma tat-tobba x'ħajajdulek. Milli ma martirju tad-dient ovvjament ir-raġel tiegħek, imma l-lum inti qiegħda hawnhekk. Milli ma emozzjonijiet tkun għaddejja u fl-istess waqt trid iżomm lilek innifsek soda għaż-żewġ uliet oħra li għandek. Ekku, xi kultant ikollok isek tilbes maskra. Maskra li qudiem it-tfal oħrajn tipprova tidher li inti tajba, mentri fil-verità tkun qed titkisser minn ġewwa. Imma tibqa' tipprova żomm soda biex l-emozzjonijiet tiegħek pjuttost ma joħorġux kollha. Imma kull vista li jkollna immur imtertqa, speċjalment bħalissa. Bħalissa qed immorru qisu darbtej jew 3 ijiem fil-ġimgħa l-isptar biex jiċċekkjaw l-qudiem, mituna r-riżultat, skont ir-riżultat id-doża li rid intieħ tal-mediċina. Illum eżempju reġa' kellu echo, għal kif tisma' l-kelma echo tgħid ejja nispera li ikollna kollox sew. Sakemm tidħol u tieħu r-riżultati, inti tibqa' mtertqax l-esperjenzi li tkun diġà ġarrabt ma tantx ituk nota tajba li ħad tidħol bit-tbissima. U t-tifel minkejja titbatija, t-tifel il-ħajja tiegħu mhijiex bħal tfal oħra. Meta wieħed jara lil Lukas ma jaħsibx jew ma tiġiħx f'rasu li jgħid dat tifel għandu xi ħaġa, għax Lukas huwa tifel reżiljenti ħafna. Jidher hemm ir-ritratti. Aħna ngħidulu Miracle Boy, għax anke issa l-aħħar intervent li kellu nista' ngħid li l-iktar wieħed li laqatni b'mod emozjonali. Għaliex? Għax ovvjament il-karattru tiegħu ħareġ, nafu minnu Lukas, mhux bħal meta għandek tarbija speċi ta' mhux ħadkelmek lura. Darba konna nafu l-karattru ta' Lukas kemm hu ferrieħi, kemm hu outgoing u kollox. Ġili għajdlek kemm qed jibża? Le, qatt ma qal li qed jibża. Dejjem daħal anke kemm għall MRI, kemm għall operation, dejjem daħal qisu soldat. Alla jbierek, Alla jbierek. Kien hemm naf li mistoqsija jibsa din, kien hemm momenti fejn bżajtu li titilfuh? Iva, kien hemm momenti fejn bżajna li nitilfuh speċjalment meta kellu l-strokes. Meta kellu l-strokes kienu qalulna li jekk jitfulu l-magni jaf ma jgħix. Imma jiena kon ngħidulhom le, kon ngħidulhom Lukas jgħix. Titfulu l-magni u jqum. U hekk kien ġara, kienu tfewlu l-magni u qam. Anka meta kienu operawh it-tieni darba f'qalbu, kienu għamlu inna iktar minn darba darbtej, 5 darbiet qalulna li mhux ħajjejx. U jien kon ngħidulhom tlajt bih minn Malta u ninżel bih Malta. Però Alla jibirikkom it-tlieta li jenkom hemm xi ħaġa komuni fikom u ħanibda bik. Minkejja kalvarju sħiħ wara liħor li tkun għaddejja inti bħala ovvjament il-missier ukoll. Meta tarak persuna pulita qed tistudja wkoll degree fl-MCAST ma nafx kif tlaħħaq għax inti ta' żewġ tfal oħra wkoll. Mara polita kif tarak qatt ma rajtek pereżempju affarijiet li ninnotom. Qatt ma rajtek imħarbta, dejjem eleganti, dejjem pulita, u kieku ma xax tkun taf milli ma martirju għaddejja tibda tgħiddi orrajdi ma ġrala xejn. Ma proset għad determinazzjoni enormi li għandek u li minkejja nkollu diħla u ħirġa l-isptar, titla l-Ingilterra, titla tlaħħaq. Jiena veru eroj intom, it-tlieta li intom, ġifieri kemm intom nies reżiljenti u ta' eżempju għal tant nisa oħra u ommijiet oħra. Veru, intom nisa kollha ħaqkom premju enormi, nisa inkredibbli. Mara inkredibbli oħra hija Carmen. Carmen inti mistħija ħafna, ma tħobbx titkellem, anzi aċċettajt, imma inti l-istorja tiegħek hija kbira hux. Kemm ilu meta Bjorn Formosa li kulħadd jaf minnu sirtu tafu bid-dijanjożi tiegħu tal-ALS, inti u r-raġel. Din ħatkun l-10 sena minn meta bdiet il-marda. Jiena sirt naf eżatti fl-Easter ta' 10 snin ilu. Mela dal-waqt. Eżatt. Kont għadni vera ma naf bxejn.
Dak iż-żmien Bjorn kien jgħix waħdu u qatt ma kellu problemi ta' xejn Bjorn ta' saħħa. U kien stidinna għandu għall-ikla tal-għajt u qabel ma ħriġna għalli il-ġimgħa d-dieħla għandi appuntament għalli x'ħamur niċċekkja daqsxejn għalli naħseb għandi ċ-ċirkolazzjoni tqaddem biex qed taħdem sew. Għatlu ħajjin, għatlu għala Bjorn qed tajtek. Għalli għax qed inħoss għalli tnemnim, għalli anke mmur għalli meta nkun qed nilab għalli niddexxek għall-ballun dak iż-żmien kien gowler għalli mbagħti biex inqum għalli naħseb miċ-ċirkolazzjoni għalli għax għandi ftit tnemnim. U jiena dak il-ħin ma nkwitajt xejn, qas xejn ma ta' bi kbira, għax pa speċi laqas qatt kien marat b'xejn Bjorn. Dejjem kien normali, enerġetiku, jagħmel kull tip ta' sport. Laqas bissat lu ħan iġi miegħek, dak il-ħin ara kemm vera ma nkwitajtx. Mentru mbagħad għaddiet xi ġimgħa u jiena kont qiegħda d-dar, kont qiegħda nsajjar, qed nipprepara l-ikel u Bjorn rari kien jiġi dak il-ħin fis-sija ta' wara nofsinhar għandi ma kienx kien ikun ix-xogħol u fuq ix-xogħol. U nisma' l-bib u nsamma f'kelma waħda nittawwal mill-kċina jien għax smajt il-passi ta' Bjorn narafthom għall-ewwel. U għattara jien għadġi Bjorn jien għat x'kien. U insomma daħal ħdejja fil-kċina tafa l-laptop fuq il-breakfast bench kont qed insajjar u għalli ma għalin għandi l-ikbar marda tad-dinja. Għatlu Bjorn ħej għatlu ħallini ta' għatlu x'inti tajtin, għatlu tinixq tajja ta' għatlu x'ġara bil-ħaq, għatlu mort għand it-tabib jaqgħu jien. Dak il-ħin ġejt insex kien qalli. Għalli għatlu x'qallek allura, għalli li m'għandek xejn fiċ-ċirkolazzjoni, perfetta qiegħda, għallu mur ara neurologist. Għatlu allura jien għatlu għalfejn qed tgħidlek ma doff jien għatlu inti toqtonni għandikun jien. Dak il-ħin daqskemm ħatta xokku. Għalli għax tħalt fuq l-internet minn l-ewwel law jienu ġej fi triq għalli s-sintomi li għandi għalli jien għandi ALS. Jiena ta' dak iż-żmien qas biss kont naf xi tfisser dil ħaġa qas qatt ma kont smajt biha. U bdejt ngħid x'inhu jgħid jien. Beda jgħid li mhux ħan nitkellem iktar ma mhux ħan iekol u werwirni u jiena qed ngħidlek. U meta ma tkun taf xejn fuq il-ħaġa, bdejt naħseb jiena li qed jiffissa. Għadda qed jiffissa jiena x'inhu jgħid. Mhux ħajitkellem, mhux ħajimxi. Għas meta qed ngħidlek kien dejjem normali. Imma sfortunatament tant kienet maġla il-ħaġa ta' Bjorn li f'xhur beda jitlef l-abbiltajiet kollha. Inteħli keljen istoltu qas kien jiġi fil-kċina biex jiekol Bjorn dejjem moħħ biex joqgħod fuq l-iPad u fuq il-laptop jaħdem fil-kamra tiegħu. Jgħid li ma jaqtal il-laħam għax ma nistax naqtal il-laħam. Kont nibqa' mbelħa, kont ngħid kif jista'. Kemm kellu żmien meta 29 kellu. 29 sena u ġissa issa kollox 39 sena. Għaddew 10 snin. 10 snin ta' martirju. Eżatt. Jiena meta nkun magħkom fil-maratona, ovvjament Bjorn il-kondizzjoni dejjem sejra l-lar. U naħseb li kbar waħda li ġratlu hija li ma jkunx jista' jitkellem, dikka naf li kidditu ħafna għandu raġun. Meta nkun ħdejkom inti u r-raġel tiegħek, il-ġenituri, tkunu vera ħażin, ovvjament. U lilin mill-kamera sin-nies ma jarawx id-batija tiegħu. Li meta jkun maratona jindemek ngħidlu jien namira kif tibqgħu. Għaliex id-batija li jibati fiżikament, li kieku mhux għax ikollu il-kura d-dejja l-ħin kollu, imma darba minnhom asflaħt naraħ laqas in-nifs ma jkun jista' jħossew. U l-aħħar li rajtek fl-aħħar żewġ maratoni, għatlek inti okej, għatlek kif tridni nkun. U għas kont tiflaħ tħares liħ. Ibsa, hekk saret Marija. Ikolli ġem biex nitlaħdejh biex naraħ kif illesti mill-kafeterja u kif nidħol fil-kamra hemm minni li qalbi nħossha ħadd infaqa' bluġieħ li neħoss taraħ hekk u dik is-sura li sar miskin jixtieq jikkomunika ma jistax. Dik id-batija kollha biex jieħu nnifs il-ħin kollu bżonn ta' suction kull sekonda. Wis rasu l-ħin kollu taqa' tittirranġalu rasu kull minuta, il-ħin kollu. Ma tistax tafdaħ sekonda unattendi dil-Bjorn ġi. U hija ta' batija kbira għalih, għal Marija li tkun ħafna miegħu u miskina. Għax jiena kattil anke l-biraħ tlula, għattila qassija madni niflaħ noqgħod ħdejh, qasseb wara l-ġurnata kollha. Għax wis id-batija trid tkun hemmhekk biex tifhem x'qed ngħid, mhux qed nasaġera xejn. Inti l-omm. Jibsaw. Kull min għandu tfal, kull minnu ġenitur jaf xi ġifieri kemm tħobbhom mill-ulidek. Mhux l-oħrajn ta' madwarek le, ma ulidek u għandhom post
Speċjali wis u ġoħajtek. Ma qalbna, huma qalbna. Wis. Marilis, ovvjament Marilis qed tifmek ħafna perfettament, Marilis kemm il-darba ġiet għax Marilis nammira ħafna, jiena dejjem ngħidilha lil-Jonessa li mara li batet ħafna, speċjalment bil-mewt tat-tifel Ramiro, illi kien tifel ħelu ħafna, tifel inkredibbli, għadni niftakar dik it-telefonata meta ċempilli għax kien moħħu biex jagħmel il-karita ma' ħadd ieħor u kont qedlu inti l-istorja tiegħek x'inhi eżatt. Għaliex tkun tagħmel dil-karita. U kien għalli għax jiena kelli kanser ta' kont żgħir. U allura t-tnejn. U kif smaj dak il-kliem ħalni. U meta rajtu ġied niftakar għawis fil-intervistajtu. Għattara xinu ħelu da ġibit bissima, ġifirin xirreġi għattella ritratti ta' Ramiro. Dik id-bissima u għal-isma jena nistħina qrata għall-issejni naqrax ma nafx u vera mar tajjeb fil-verita. Un bat kontrajtu niftakar maratona ta' Puttino Kers, niftakar u għannaqtu għat għandi ritratt sabiħ immens miegħu. Kien ġuvni li veru itik ispirazzjoni kbira. Kontat li daqt jara anniversarju u xek, kem ħajkun ilu għala? 4 snin. 4 snin. Għada. Naf li mux faċli għalik li ġejta għek. U id-batija hija enormi. Jifem biss id-batija tijak min jaddi minna. U għawnek inti bissadek, mill-għedin għawnek inti bissaddejt minna. Naf li indi wara guraġġuża l-ħin kollu għaddiju bl-attivitajt tal-karita saġin tal-figolli, ġifiri u tarak djem ma' t-tifel Tiago li u koll inserta qasu Ramiro, la jbirek djem għaddej. Imma mbagħad Marilis, meta tmur id-daru tala il-bib, minn xiex tgħaddi? Ifhem l-istess, u barra tittirbes maskla ġewwa tkun waħdek. Jiena milux, is-sena l-oħra ma tħallx għalija tal-figolli għaliex konna daħlin ħirġin biżżaj l-isptar. U ma kellix ċans, u dawk iridu l-ħin, deliveries, u t-toqot mal-mobile kif iġemper t-twieġbu. Pero dis-sena l-istess ma konċ nidħol għalija, għalix bej April, Mejju rridu nerġaw nitilgħu l-Ingilterra biżżaj. U intfajt naqra fuq is-sufan, kont waħdi u bejt bikja. U jissuġġiet tifel jgħidli ma idħol għal-figolli. U barra minn hekk, daw iż-żminijiet, peress li daw iż-żminijiet jalaq l-anniversarju u speċi ta' jisom il-rilax tiegħu fis-sens li nkun medija f'dil attività. Is-servik ta' terapija. Iwa, da żmien ħafna, infatti kif semmejt ismu bat nibki ifhem. Ikollok ġuvni hekk. Għandek raġun. U inti ovvjament hemm ir-raġel li tibati u l-familja kollha qiegħda tibati x'inti għandek iktar tfal u x'hekk. Għandek kollox kellek 4 u issa għandek 3. Però tibqa' soda u tibqa' għaddejja tipprovdi u kontat li wkoll kemm tweġġa' meta tkun mal-mejda tal-ikel. Mhux vera, spjegaħili din. Tkun imdawra buliedek u qed minnhom mhux qiegħed hemm. U tara dak is-siġġu vojt. U tara s-siġġu vojt. Però tħossu Ramiro inti? Nħossu, iva, tnejlek, di tal-figolli dis-sena, speċi ta' għalli minn hemm ċempel il-min għandek iċ-ċempel ħalli. U Tiago wkoll. Tiago għaddej gazdawn, jibih il-figolli l-iskola, jibih il-figolli l-isħab. Minkejja li għandu problemi f'saħħtu wkoll. Minkejja li għandu problemi. Għat titilgħu l-Ingilterra wkoll. Smajt il-ġenituri l-oħra jitkellmu daw it-tfal ikollhom jisom xi ħaġa ġa fihom. Meta jgħaddu minn esperjenzi ta' mart, ikunu jridu jagħtu lura. U dejjem bid-daħka u dejjem bid-bissima jiena Tiago meta kien fuq l-istrina. Għaxu qudiemna jżomm sod biex aħna nibqgħu sodi. Però fl-istrina x'inki waħdu intervista waħdu ħarġet il-kelma iddejjaq flok jgħid iddejjaq ta' xilu 8 snin għaddej. U f'daw 8 snin għax hekk nibda ngħid imma fatta għadnija. Imma kemm bniedem jiflaħ jaqla għajt, tiddew tgħid imma oħra fit-8 snin tilef il-ħuħ ukoll biex taxxaqa, ġifieri. Fit-8 snin tilef il-ħuħ u bekk kien hemm aħna nissuspettaw li
mix-xokk ta' oħra ġaħareġ ir-relapse tal-kondizzjoni li għandu. Però mill-aspett ieħor hemm ħafna wkoll pożittività. Daniel tibqa' għaddejja, tifel pożittiv, tikkuraġġ kif tara wiċċu dak il-ġimil ta' wiċċ u tara dik id-bissima tgħid imma jien għandi naqta' qalbi meta dat tifel ċkejkien 4 snin u nofs għandu kuraġġ tal-jun. Carmen, it-tifel ma jitkellimx għas jista' jiċċaqlaq u jibqa' għaddej ma tilef qatt id-determinazzjoni li jibqa' jagħmel il-ġid lil ħaddieħor. Jiena mort f'dar Bjorn kemm taħ l-Ormi u kemm taħ Żebbuċ immeraviljata u taħ Żebbuċ jiena mort meta kien ġebel u saqaf għax għamilna dokumentarju. Immeraviljajt ruħi meta mortu u naf il-pazjenti ħafna minnhom li jgħidulek hawnhekk sibna refuġju u kien grazzi għal ibnek. Jiġifieri mill-istess waqt kemm tħossok gburija, Carmen? Ħafna, meta nidħol hemm ġew jien kif nasal jisni dħalt il-ġenna nħossni. L-ewwel ħaġa ngħid ara x'irna x'ilu jagħmel f'dik il-kundizzjoni li qiegħed. Ngħid din bil-fors li hemm li jtalla fuq għax impossibbli hu f'marda kif rabħadi. U ma jaqtax qalbu tifel tiegħek. Laqas jilħaq jiġih naqra mument tajjeb li ma jibdix iċempel u jara kif sa jiftihom mal-ħaddiema għax issa ħajbdiet ir-respite ukoll. Jekk forsi ma nafx tafx. Jiġifieri beda x-xogħol dil-ġimgħa fuq ir-respite. Ikun kollox jafx qed jiġri Bjorn. Ġifiri f'dik id-batija kollha u jrid jikkuntattja l-kulħadd. In-naqra tajjeb li jkollu għax id żmien il-ħin vera jgħaddi ħafna ħin rieqet sar. Ġifiri l-kundizzjoni tiegħu gravat immens u jafu ġifiri u mhux iblaħ kollox jafx qed jiġri li dejjem jgħidli ma għax inġili ngħidlu Bjorn strieħ naqra mhux tgħin il-pazjenti biss għax int għandek ħajtek ukoll. Jgħidli ma jien għandi time bomb warajja, irrid nagħmel ix-xogħol għax m'għandix naħli. Għan nisellem ir-raġel tiegħek ukoll missieru. Ir-raġel tiegħi m'għandu kuraġġ ta' xejn. Lejna, meta narakom il-maratona, hekk ngħid nibda narakom veru emozjonalment it-tnejn jkunu ħażin ħafna u għaskunu tifilħu tħarsu leħ. Jgħidli rrid niftakru kif kien. Issu ma ir-raġel tiegħi issu qatt maċċetta. Qed tifhem? Jiena bil-kontra x'jiena meta qalli x'għandu x'irid jagħmel mill-ewwel għalija statement kien għat dak li ġi fid-dinja biex jagħmel Bjorn, għat sa jagħmlu żgur, għax naf kif inhu. Imma r-raġel tiegħi bil-kontra, r-raġel tiegħi ma ċettaħkix il-ħaġa. Dejjem jibqa' jgħidli qas irrid nemmel li dak Bjorn. Mhux kulħadd joħodha xorta. Eżatt, mhux kulħadd l-istess. Għandek raġun. Merilis intu wkoll meta tara kemm ġiet tagħmel Ramiro. Jiġifieri Ramiro tgħid ismu kulħadd jaf min hu. Daw il-maratoni kollha li jagħmel u l-attivitajiet kollha li jagħmel għandek il-Tiago bħalu ġifri kompla l-legat tat-tifel. Għandek biex tkun gburija ħafna mara ħara hemmhekk f'Puttinu żgur għax niftakar kemm kienu iħobbu l-Puttinu hux vera. Kien l-aħħar post li tafa fuq Facebook biex ġel in-nies jixxol fi golli. Mela allura dak kienu żgur li qallek dak il-messaġġ. Nemmel li jesmija jħin kollu. Merilis, Carmen, Daniel, il-ħin itir ħafna, jimena li għaddew bis 5 minuti ma' d-direttur għalli t-talaq kontra qalbi. Jena jidilkom grazzi ħafna tal-li dak il-kuraċ li turu intom u d-batija ta'kom et tispiraw ħafna nis oħra, ħafna ommijiet oħra, ħafna persuni oħra biex jibqaw għaddej u d-dim l-sfidi li sa jkunu varji li tagħti l-ħajja. Nawgura s-saħħa lill-ibnek, l-familja kollha, inti wkoll Carmen, u inti wkoll Merilis jalla titbiħ ħafna fi golli dan lajt. Jiena nirringrazzjakom, grazzi lid-direttur Jason Caruana, grazzi lill-kamera men li għandifew ġew fl-istudio u lill-tekniċi li għandi fil-kamera tal-kontroll. Jiena nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla u segwu l-paġa ta' Kuxjenza fuq Facebook u anki Instagram. Ħafna aġġornamenti. Grazzi ħafna.